Dal-aħħar kien hemm żieda iktar mill-medja fil-prezzijiet tal-ikel. Il-Ministru tal-Finanzi spiċċa kellu jammetti dan wara l-istħarriġ tas-Sunday Times wera li l-akbar problema personali li qed jaffaċċjaw in-nies hija tnaqqis drastiku fil-finanzi tagħhom. Stħarriġ li juri li dawk li qed jammettu li mhux ilaħqu mal-għolli tal-ħajja u li l-pensjoni mhijiex biżżejjed għalihom żdiedu bi 11% f'dawn l-aħħar sentejn. Riżultati li juru xejra inkwetanti hekk kif stħarriġ li sar fl-2017 kien jgħid li 14% mhux ilaħqu mal-ħajja. Issa dak l-ammont tela l-25%. L-ikel kuljum jixtruh in-nies u allura jaraw il-prezzijiet u billi il-prezzijiet tal-ikel huma ogħla mill-medja, allura huma ma jqgħodux jgħidu isma' ma dal-ikel u meta tagħmel il-weighted average jiġi inqas. U l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali jgħid li it's okay. Għalija mhix okay, għax mort fis-supermarket u rajt il-prezzijiet jogħla. Minkejja li jammetti li l-poplu qed iħoss l-għoli tal-ħajja ta' kuljum, il-Ministru Edward Cicluna jikkonsla billi qal li għall-inqas l-inflazzjoni mhijiex daqshekk għolja. Ix-xahar ieħor l-istess Ministru weħħel fil-kumpanija Benna u fil-Furnara il qal li huma l-kaġuna żieda fil-prezzijiet tal-affarijiet bażiċi li nixtru.